Nhar-l-Erbgħa li ġej il-Parlament Ewropew se jivvota biex jiġi approvat il-passaport tal-vaċċin, magħruf bħala Digital Green Certificate. F'konferenza l-aħbarijiet fil-Parlament Ewropew fi Brussell, jumej qabel il-vot, il-membru parlamentari Ewropew Sophie in 't-Veld mill-Kumitat Libe qalet li huwa dritt fundamentali tal-Unjoni Ewropea li ċ-ċittadini Ewropej jivvjaġġaw b'mod sigur. Żidet tgħid kif il-maġġoranza tal-membri parlamentari Ewropej qed jaqblu ma' din il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea. Intqal ukoll li dan il-passaport mhux se jkun biss għas-safar, imma wkoll għal dawk iċ-ċittadini li jaħdmu f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Id-Digital Green Certificate se jsir fuq il-bażi ta' nies imlaqma, dawk li jkollhom test negattiv u dawk li jkunu pożittivi għal virus fil-passat. Dan iċ-ċertifikat se jkun bla ħlas u jingħata fuq karta jew b'mod diġitali. Waqt din il-konferenza ingħadd li b'dan il-passaport mhux se jkun hemm diskriminazzjoni għaliex dawk li ma jistgħux jew ma jridux jitlaqmu xorta jistgħu jużawh billi jippreżentaw test negattiv qabel jivvjaġġaw. Dan il-passaport mistenni jidħol fis-seħħ madwar l-Unjoni Ewropea f'Ġunju li ġej. Pajjiżna kien min tal-ewwel fl-Unjoni Ewropea li appella biex isir dan il-passaport ħalli jiġi ffaċilitat is-safar b'mod sigur. F'Jannar li għadda, is-sit awtorevoli politiku kien irrapporta dwar ittra li bagħat il-Prim Ministru Robert Abela lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. F'din l-ittra, il-Prim Ministru Malti kien qal li wasal iż-żmien li l-Unjoni Ewropea ikollha sistema kompjuterizzata bejn l-Istati membri kollha biex ikun magħruf min ikun imlaqqam kontra l-COVID-19.